U ta' pjaċir għalija llum illi anke nipparteċipa f'dil konferenza li tirrelata mal-teknoloġiji l-ġodda u l-użu tal-AI u l-blockchain. Żewġ teknoloġiji importanti li qed jevolvu malajr u li anke fiħda l-Unjoni Ewropea fejn tidħol l-intelligenza artifiċjali b'mod partikolari qegħdin naħdmu fuq set ta' liġijiet u regoli. Huwa importanti li nirregolaw ir-riski li jista' jkun hemm abbinati ma' dit-teknoloġija u fl-istess ħin naraw li ninċentivaw ambjent fejn ikun hemm ukoll iktar investiment u innovazzjoni għal soluzzjonijiet permezz tal-AI fuq sma differenti is-saħħa, it-trasport, l-agrikoltura jew il-qasam tal-manifattura. Bħala rapporter u negozjatriċi għandhom tas-soċjalisti fil-Kumitat tat Trasport u Turiżmu brabta mal din liġi l-ġdida li qed nagħmlu fuq livell Ewropew ħdimt biex ikollna suq diġitali iktar inklusiv u wieħed iktar ġust. Waqt li fl-istess ħin naraw li jkun hemm ukoll l-element ta' fiduċja minn dawk li jużaw din it-teknoloġija l-ġdida u regoli ċari biex ukoll ħadd ma jitħalla jaqa' lura.